Il-Maltin u l-Awċin għażlu biex il-ħolma tagħhom issir il-proġett tagħna. Dan hekk kif il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali tas-Sibt 30 ta' Mejju. Bil-poplu jagħti mandat storiku lil Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela li se jmexxi lil pajjiżna għar-raba' leġislatura konsekuttiva. B'din ir-rebħa Laburista wara 4 elezzjonijiet hija akbar minn kull distak li qatt rebaħ elezzjonijiet bihom il-Partit Nazzjonalista fl-istorja. Kien ftit wara id-9 tal-ħadd filgħodu x'inbeda l-att tal-voti mis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar bl-aġenti tal-partiti bdew jieħdu samples u sar il-proċess tal-iscanning tal-voti. Fil-counting hall l-ewwel indikazzjonijiet bdew jidhru favur il-Partit Laburista. F'kollegamenti mal-Istazzjon 1, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt u l-kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Edward Montebello bdew jappellaw għal kawtela u li kull spekulazzjoni fuq il-medja soċjali ma kienx uffiċjali. Imbagħad għal ħabta 11:15 filgħodu fis-sala tal-voti fin-Naxxar kien hemm euforija u ċelebrazzjonijiet kbar bħal dawk li ġraw fl-aħħar 3 elezzjonijiet ġenerali. Ftit wara, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela sostna li din ir-rebħa hi tal-poplu kollu waqt li sostna kif il-Partit Laburista kiteb l-istorja e kif rebaħ ir-raba' elezzjoni konsekuttiva. Kollox jindika li l-Partit Laburista kiteb l-istorja bħala l-ewwel partit li rebaħ ir-raba' elezzjoni ġenerali konsekuttiva. Din hija rebħa tal-poplu Malti u Awċi kollu mhux ta' partit, dan għaliex ukoll il-programm li preżentajna u li issa minnu fih sejrin intelqu l-ħidma dwar huwa programm għall-poplu Malti u Awċi kollu. L-indikazzjonijiet huma wkoll li minkejja li din hija r-raba' rebħa il-Partit Laburista nagħta mandat b'saħħtu. Għal-ħabta ta' sija u kwarta wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat minn Martu Lidja, waslu fis-sala tal-voti fin-Naxxar. Hawnhekk il-Prim Ministru intlaqa minn ċelebrazzjonijiet kbar minn dawk preżenti fis-sala tal-voti. Aktar tard ftit qabel l-4 ta' wara nofsinhar, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela indirizza lil partitarji Laburisti barra iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Hawnhekk Dr. Abela sostna li llum inkitbet l-istorja e kif il-Partit Laburista ingħata il-fiduċja biex imexxi lil pajjiżna għar-raba' leġislatura. Dr. Abela spjega li din ir-rebħa mhux tal-Partit Laburista iżda tal-poplu Malti u Awċi kollu. Dan hekk kif il-manifest int Malta huwa miktub mill-poplu kollu. Il-Prim Ministru spjega li l-mandat li ngħata fl-elezzjoni tas-Sibt ifisser aktar ħidma li tibda mit-tnejn stess. Hawnhekk irrefera għal kampanja pożittiva u sabiħa li kellu il-Partit Laburista matul dan l-aħħar xahar ta' kampanja elettorali fejn kien hemm sens ta' għaqda nazzjonali. Mela lek ejja ħanxamru l-kmiem, ejja ħanaħdmu bis-saħħa f'sens ta' għaqda ħalli nibqgħu wettqu ħafna iżjed ġid tal-Awċin, ħafna iżjed ġid tal-Maltin, għaliex int Malta, intom Malta, il-ħolma tagħkom, il-proġett tagħna. Grazzi!